Il-tema ewlenija li saħaq fuqha il-Papa Franġisku tul il-pontifikat tiegħu hija bla dubju ta' xejn l-insistenza kontinwa li jagħmel dwar Knisja li toħroġ fil-beraħ, dwar Knisja li mhux moħħha biss fiha nfisha, li timxi miċ-ċentru għall periferiji u li ma tingħalaqx fil-kumdità u s-sigurtà ta' ġewwa, anke jekk dan ikun ifisser li l-hawn u l-hinn f'din il-mixja tagħha għal it-triq jistgħu jinqalgħu xi inċidenti. Żgur li jkun fermar jekk nimmuffaw il-koll fl-għeluq tas-sagristiji tagħna. Allura ma setax jonqos li fl-eżortazzjoni apostolika tiegħu Gaudete et Exsultate li fiha jitratta dwar is-sejħa universali għall-qdusija fil-ħajja tal-lum, Franġisku jitkellem ukoll dwar din it-tema tant tal-qalb. Fl-Evanġeli Gaudium, l-eżortazzjoni apostolika sabiħa immens illi il-Papa Quintana fil-bidu tal-pontifikat tiegħu u li fiha jindirizza b'mod partikolari lill-Knisja, lill-komunitajiet insara u jagħmel dik l-istedina qawwija biex noħorġu mill-għeluq tas-sagristiji tal-postijiet komdi tagħna propju Knisja li toħroġ lejn il-periferiji. Il-Papa kemm il-darba kien tkellem propju dwar din it-tentazzjoni li jerġa' jsemmi f'din l-eżortazzjoni ifirħu u tennew. It-tentazzjoni illi naħarbu lejn postijiet fi żgur. Hawnhekk isemmi lill-profeta Ġona illi nafuha biżżejjed l-istorja tiegħu ipprova jaħrab mill-pjan ta' Alla lejn post fi żgur, propju għax beża' minn dik il-missjoni li Alla ried jafdalu. U ħafna drabi dawn huma wkoll tentazzjonijiet li joqtu lilna. Għalkemm forsi mhux kollha msejħin biex inkunu profeti bħal Ġona, imma kollha msejħin biex inwasslu l-istedina tal-imħabba ta' Alla lil ħutna, speċjalment lil minnu fqir, lil minnu dajjef, il min għal xi raġuni jew oħra jgħix fil-periferiji eżistenzjali. U l-Papa dawn il-postijiet komdi jagħtihom isem. Isemmi per eżempju il-kumdità tal-għeluq tagħna, meta nippreferu aktar ninħalqu fl-iskemi mentali tagħna, fil-pjanijiet tagħna, fil-proġetti tagħna, f'dak li naħsbu li huwa tajjeb fl-idejat tagħna li jistgħu jkunu tajbin u ġusti. Imma insibuha bitqila biex nikkonfrontaw ruħna mal-oħrajn, biex imorru f'postijiet fejn iħossuna forsi iktar skomdi, imma fl-istess ħin sfidati propju biex ninfetħu għal bżonnijiet ta' ħutna. Isemmi l-Papa id-dommatiżmi meta nippreżentaw il-fidi bħal kieku kienet kollha set ta' normi u dommi li jridu jiġu obduti u osservati mingħajr ebda diskussjoni u allura qatt ma nistgħu verament nidħlu fid-dialogu ma' ħuna ma' oħtna illi għandhom id-dubji tagħhom jew jaħsbuha differenti. Il-Papa diġà fl-Evanġeli Gaudium kien semma wkoll il dawk illi huma dejjem issibhom dejjem bil-ġebla lesta fidhom biex jikkundannaw, biex iħaġġru lil min qiegħed fl-iżball. Ħafna drabi aħna wkoll bla ma nindunaw nistgħu nsibu ruħna f'din it-tentazzjoni sottili għax naħsbu li aħna dejjem qegħdin fuq in-naħa tajba, għax aħna dejjem fuq quddiem fil-postijiet tal-Knisja, għax aħna nattendu għall-attivitajiet, għax aħna forsi nattendu xi grupp. Aħna il-kasti, aħna l-elitisti tal-ħajja nisranija. Mentri il-ħajja tal-qdusija qed issejħilna wkoll biex nimxu id-fit mal-fqir, mad-dajjef, mal-midneb, ma' min jinsab fil-bżonn. Hemmhekk verament nistgħu nsiru qaddisin meta nuru din il-kompassjoni, din il-ħniena, imma fuq kollox meta nkunu kapaċi noħorġu. Propju l-Papa għandu espressjoni qawwija ħafna jgħid il-Knisja isa dejjem sptar fuq il-kamp tal-battalja. Mhux qed jitkellem biss fuq l-isfijiet, fuq is-saċerdoti, fuq l-aġenti pastorali, imma fuqi u fuqek, jiena u inti, kemm naġixxu bħala nsara verament bħala infermiera, bħala persuni li kapaċi jakkumpanjaw lil minu fil-bżonn. Insiru qaddisin b'dawn il-ġesti u mhux b'xi affarijiet kbar ta' ma nafxiex. U għalhekk il-Papa f'din l-eżortazzjoni qed isejħilna b'qawwa kbira sabiex noħorġu mill-kumditajiet tagħna, sabiex nimxu maħuna ma' oħtna li jinsabu mixjin it-triq tal-ħajja ta' kuljum, ħafna drabi immarkata minn tbatija, minn weġat, li jistgħu jkunu saru wkoll min naħa ta' insara ħuthom, min naħa tal-Knisja. Mhux daqstant biex inġibuhom lura fil-Knisja, daqskemm biex inlaqqawhom mal-wiċċ kollu imħabba u ħniena ta' Alla l-Missier.